Hello, Twan! Kif intom? Spirti tab tajbi? Illum ma tirtil kon dal ktieb araw. Jismu Pino iżom ruħu nadif. Li miktub minn Marika Vella Montabello u Charmaine Bartolo. Illustrazzjonijiet ta' Elaine Camilleri. Publikat minn Club Kotba Maltin. Kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu. Wieħed minn l-annimal tal-ġungla kien serb sabiħ u b'saħħtu. Dan serb kien jismu Zaqqinu. Zaqqinu mhux minn dejjem kien b'saħħtu. Sar b'saħħtu meta ntaqa' mas-saħħara Belinda. Din qalitu biex iżżomm sabiex iżżomm dita bil-ġjata. Jagħmel eżerċizzju kull jum u jżomm ruħu nadif. Is-serb kien jagħmel minn kollox biex jgħin l-annimali tal-ġungla biex paru jgħixu tajjeb u b'saħħithom. Dita bil-ġjata, eżerċizzju u jaħseb snienu kuljum. Palma kien jagħmel spiss Zaqqinu s-serb ta' qalb tajba laqa' xi annimali tal-ġungla taħt is-siġra tal-banana. Is-serb beda jkellimhom fuq ikel sun sanzjuż. Li għandhom jieklu kif ukoll ndaffa personali. Ma setax jonqos ukoll Zaqqinu jgħidilhom l-istorja ta' kif kien inbidel huwa stess huwa kien spiss jgħallimhom kuraġġ biex jagħmlu bħalu. Fuq is-siġra tal-banana kien hemm Pino xadin. Meta Pino beda jċaqla ħarġet riha tinten minnu. Pif! Jgħidu l-annimali. X'riha tintenaw! Il-ġiraffa bdiet gerger, ma nistax jissupporti f'din riħa. Għandek raġun, qabel molla l-iljufant. Jiżejjodni għażin, qalet it-tigra. L-annimali kollha telqu l-bogħod mis-siġra tal-banana. Pino xadin spiss kien jisma' kummenti bħal dawn. Ħadd mill-annimali ma rrid joqgħod f'dejh tgħid għaliex. Pino kien xadin għas-sin ma tantx kien jħobb jinħassel li ma tantx kien ħabib tiegħu kien jilgħab waħdu fil-mejġ u t-tajn tal-ġungla. Ħadd mill-annimali ma rrid jilgħab biha xtaq kieku mqar jkollu ħabibu jgħid biss imma x'seta' jagħmel. Zaqqinu kien jinkwieta meta kien jara l-Pino jilab waħdu kien jiftakar kif kien ħossu u meta ħadd marret jilab bijew Pino għandha bżonn nitkellmu ftit jien u int. Għalhekk Zaqqinu deċida li jgħid lil-Pino beda biex jiffetaħ qalbu miegħu. Zaqqinu ħalli l-Pino għand is-saħħara Belinda imlieklu il-banju tal-kastell bil-mushom u waslitu ħassna kif imiss. Laqas seta jarfu Zaqqinu xi ħarx mill-kamra tal-banju kien sar xadin nadif u gustos. Kien fih għaxqa. Saħħara l-mitu wkoll kif jaħsel snienu sewwa. Serb ħadu għand id-dentist. Huwa sablu xi snien imasrin. Għalhekk qallu biex juhu sibhom jikol inqas ħelu kif ukoll jaħsel snienu malli u qabel ma jorqod. Pino deċida li jibdel l-istil tal-ħajja li kienet jgħix. Beda jinħasel kuljum fix-xmar tal-ġungla bis-sapu tal-frawli li tagħtu Saħara Belinda. Beda jgħix f'taċatin nadif u b'saħħtu l-annimali ma tagħmux man tanta differenza f'Pino. L-annimali ma baqgħux iwarbuh lil-Pino, bdew iħalluh jilgħab magħhom. Fil-logħob li jorganizzaw Pino sar ħabib ta' kulħadd. Pino baqa' jżomm iruħu nadif u b'saħħtu qatt ma nesa' dak li kienu għall-mbu s-saħħara Belinda u Zaqqinu s-serb. Tindaffa
nofs is-saħħa fejn ikun hemm il-bejġ, ikun hemm il-bars. Grazzi twal tal-smajtuni, nispera ġbidkom din l-istorja. Ciao!